Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi laqgħa l-Kabinet Fawdex. Spikkat waqt din il-laqgħa l-preżenza ta' Richard Kakija Caruana li attendi l-laqgħat tal-Kabinet bħala konsulent personali tal-Prim Ministru. Kakija Caruana qed jibqa' jattendi l-laqgħat tal-Kabinet minkejja li qed jiffaċċja mozzjoni ta' sfiduċja fil-Parlament. Il-laqgħa tal-Kabinet Fawdex bdiet tal-ħabta ta' tlieta u għalkemm il-ġurnalisti sejħu fl-4:09 ta' wara nofsinhar ġew indirizzati mill-Prim Ministru 3/4 tard. U dan għaliex il-kru tal-Midja Nazzjonalista u tad-Dipartiment tal-Informazzjoni waslu tard. Waqt il-laqgħa tal-Kabinet, Lorenz Gonzi qal li l-Gvern se jkun qed jaħdem fuq żewġ proġetti. Wieħed ta' bini ġdid ta' ċentru għall-iżvilupp ta' tfal li ser jinkorpora fih Child Care Center u tkomplija tal-proġett Eko Għawdex bit-tieni fażi tal-proġett fuq perjodu ta' sentejn li ser jibda s-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru ma ħax mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Il-laqgħa tal-Kabinet saret fost konfużjoni u taħwit b'numru ta' toroq ewlenin Fawdex maqluwajn. Madankollu Triq ir-Repubblika li hija triq prinċipali li tagħti għaċ-ċentru tar-Rabat u li sa jumejn ilu kienet għadha maqluqa kollox ingħatat ftit tarmak ta' malajr minħabba l-laqgħa tal-Kabinet.